Iżjed esponenti tal-Partit Nazzjonalista li attakkaw lill-Gvern dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment anke issa wara d-deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea fl-aħħar qed jinkixfu li huma stess jew kumpaniji li jaħdmu magħhom huma saħansitra aġenti jew jippromovu l-istess beħ tal-passaporti. U fatt magħruf li l-aġenti lokali jirċievu eluf kbar ta' ewro bħala kummissjoni f'dan il-baħar ta' ipokrizija fejn l-istess nazzjonalisti kienu komdu jdaħlu eluf kbar minn fuq kull applikazzjoni ta' barranin eliġibbli fl-iskema, diġà nqabad Edward De Bono l-avukat ta' Bernard Gregg kif żwelat minn One News is-Sibt. De Bono impjegat mal-kompanija tal-eks-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista N. Fenek li jirreġistrata bħala aġent tal-programm ta' ċittadinanza. Fl-aħħar f'kummenti fuq il-midja soċjali u attakka l-iskema u ma staħax jammetti li din servit biex ikollhom dħul tajjeb ħafna minna bħala aġenti. Miegħu issa jnaqdu wkoll id-deputat nazzjonalista Derin Karabottu kien mifsud li wkoll kien parti mill-Eżekuttiv Nazzjonalista. Ironikament il-koll jagħmlu parti bil-fazzjoni estremista tal-establishment nazzjonalista li żammit twelid tal-programm fl-2015 mexxew kuruċjata kontra Malta. Dan sar anke permezz tal-Europarlamentari Roberta Mezzola u David Casa minn Brussell. Is-sibt filgħodu wara kollegament fuq ir-radju tal-Knisja mid-deputat Derin Karabott fejn attakka l-iskema, id-deputata Laburista Ramona Tard kixfitu li l-kumpanija li impjegat magħha, jiġifieri Valletta Legal, ukoll tippromovi l-istess skema ta' passaporti kif indikat fuq is-sit tagħha stess. Il-punt tiegħi hu x'b'xi bdejt jien għandi kull rispett lejn Derin Karabott bħala avukat u kollega wkoll fil-Parlament. Però ma nitkellmux hawn fuq prinċipji. Meta naħdem f'ditta ta' avukati li tgħid li our team of experienced lawyers will provide comprehensive legal support throughout your journey from consultation to successful acquisition of residences and citizenship. Min barrek fil-programm ħadd l-aħbar li janalizza gazzett il-ħadd filgħodu fuq TVM Melkin Mifsud li waqqaf il-kumpanija Mifsud and Mifsud Advocates kompla fejn ħallew sħabu l-estremisti fil-Partit Nazzjonalista u attakka l-programm ta' ċittadinanza. Minkejja dan Melkin Mifsud ukoll aġent akkreditata l-programm ta' ċittadinanza b'investiment u allura kien eliġibbli biex jiggwadanja ħafna l-kol minna. Sa dan it-tant l-estremizmu tagħhom esponenti oħrajn nazzjonalisti qablu lil dawn l-istess aġenti akkreditati kemm ma' traffikanti ta' droga kif għamel id-deputat Mark Anthony Sammuti tlieta fil-Parlament jew ma' kriminali li jwettqu hold up f'bank kif iddikjara d-deputat Tony Bezzina l-ħadd filgħodu wkoll fuq il-midja nazzjonalista. Ta' min jinnota li mill-iskema li l-pajjiż daħħal 1.4 biljun euro biex iffinanzja fost l-aktar kawżi ġusti bħal pagi tal-ħaddiema fil-COVID-19 u proġetti inkluż dawk ta' Puttinu Kers f'Londra u l-Hospice Malta f'Santa Venera jew ix-xiri tal-gażini tal-banda li kienu sejġu żgombrati.